Inselmilkom, illum suġġett interessanti ħafna jolqot il-ħafna minna il-neuroxjenza, il-mart neuroloġiku u tiskanta kemm hemm mart li jaqa' taħt il-neuroxjenza u waqqas inkunu nafu. U miegħi għandi li chairperson tad-Dipartiment tan-Neuroxjenza fl-Isptar Mater Dei, Dr. Malcolm Vella, u biex ġibtu llum kien diffiċli ħafna inti għandek ħafna pazjenti, ħafna xogħol, allura biex sraqtek ftit, ċaħħadtek ftit mix-xogħol tiegħek. L-għand grazzi li ġejt magħna. Il-neuroxjenza li huma il-mart li jaqa' taħt in-neuroxjenza, naf li hemm ħafna, però semmili il-maġġoranza ta' dawk li jaqgħu taħtkom. Mela, il-neuroxjenza hija ferra tal-mediċina li toħsib kif qed tgħid inti l-mart neuroloġiku. Jiġifieri l-mart li jaffettwa l-moħħ, is-sinsla u n-netwerk tan-nervituri kollu fil-ġisem. Jiġifieri hemm ħafna u ħafna mart li jiġu li huma relatati ma' dal-organu. Hemm mart li jaffettwa l-moħħ bħal poplisijiet, l-epilessija, mit-tumuri fil-moħħ, id-dementias, mart bħal ta' fjammazzjoni, kondizzjoni ta' fjammazzjoni bħal multiple sclerosis u mart neurodeġenerattiv ieħor bħal Parkinson disease. Dawn huma kondizzjonijiet li huma relattivament komuni u jaffettwaw persentaġġ relattivament għoli għal kondizzjoni li ninkopru aħna bħala speċjalisti tan-nervituri, kif ukoll imbagħad hemm mart li jaffettwaw is-sinsla, jiġifieri bħal injuries fis-sinsla, jew tumuri tas-sinsla jew inkella again kondizzjonijiet li jikkawżaw fjammazzjoni fis-sinsla tista' taffettwa il-pazjenti b'mod b'impatt qawwi bħal taffettwalhom il-mixi tagħhom u tikkawżalhom ħafna diżabilità. U inti kont qiegħed tgħidli, konna qegħdin nitkellmu illi l-akbar mart illi l-iktar mart illi jaffettwa d-diżabilità u jaqa' taħtkom. Eżatti. Din hija kważi xokkanti. Ħafna nies ma jafux, imma l-iktar organu u jew mart assoċjat ma' organu li jikkawża diżabilità fid-dinja kollha huwa mart neuroloġiku. U dan għalfejn, bażikament għaliex jew jikkawża diżabilità, kif qed ngħid ħafna minn dawn il-kundizzjonijiet jikkawżaw diżabilità. Allura individwu jista' jitlef il-post tax-xogħol tiegħu, jista' jitlef l-indipendenza tiegħu jekk wieħed ikollu poplesija u taffettwah b'mod ħażin, jew inkella jekk xi ħadd ieħor ikollu mart serju li llimitaħ milli jfunzjona, li jaffettwalu l-ħsieb tiegħu u l-aġir tiegħu. Hemmhekk ovvjament jikkawża diżabilità. Kif ukoll mhux bil-fors mart li jkun fatali jew li jaffettwa l-mixi bħal mart komuni, bħal migraine, l-emikranja. Ġifieri il-migraine taqa' taħt in-neuroxjenza wkoll? Iva, il-migraine hija kondizzjoni fejn wieħed iħossu ġieħ ta' ras. Il-migraine hija waħda mill-kondizzjonijiet li tikkawża l-iktar diżabilità u ammont ta' telf ta' flus minħabba s-siklif li wieħed ikollu bżonn jieħu għaliex tant ikollha impatt qawwija fuq il-pazjent li tillimitaħ milli jfunzjona meta wieħed ikun qed isofri attakk ta' mikranja. Fil-fatt, aħjar naqblu ftit fuq għadi ftit żgħira li hawn ħafna nies li jbatu bil-emigranja u forsi wieħed u inti qed tgħid li n-nies jieħdu ħafna siklif minħabba fiha. U jkun qed jesaġera bniedem illi jgħid xi ġieħ ta' ras għandi anka sandi lilek u ovvjament ma nimmaġinax bniedem ikun qiegħed jgħid kelma boħra, però tajjeb illi wieħed jispjega u issanna lilek li tispjegalna. Ikun qed jesaġera l-pazjent meta jgħid ma nistax niffunzjona? Le, żgur li le, emikranja hija waħda mill-kawżi tal-uġigħ ta' ras. Tajjeb li ngħidu li mhux kull min ikollu uġigħ ta' ras ibgħat bl-emikranja, però emikranja hija kawża komuni ta' uġigħ ta' ras. Emikranja hija tip ta' uġigħ ta' ras fejn wieħed ikollu sintomi speċifiċi. Ġeneralment tibda uġigħ ta' ras jew tkun naħa minnhom tar-ras jew nkella ir-ras kollha tibda tuġa, tibda tektek, ma jistax jara d-dawl, tista' tiżvolġi f'dardir u reġettar u ma jkunx wieħed jista' jiffunzjona b'xejn għaliex kull meta jiċċaqlaq ir-ras kunt tħossha li ħajsplodi, allura jkollu bżonn jistrieħ u joqgħod fid-dlam u ma jkunx jista' joħroġ. Allura żgur li le mhux każ ta' wieħed li jkun qed jesaġera. Mhux kulħadd ikollu dis-severità ta' emikranja imma jkun hemm persentaġġ ta' nies li jsofru bl-emikranja li iva ma jkunux jistgħu jiffunzjonaw u jkollhom ta' bilfors jieħdu s-siklif. Issa inti semmejt pereżempju l-ALS, semmejt il-puplesiji. Niġu għall-puplesiji pereżempju. L-aħħar li kellimtek kont vera xukjata illi il-puplesiji huma waħda mill-akbar kawżi tal-mewt. Iva,
Il-poplesija hija waħda mill-kawża tal-mewt għaliex hija taqa' taħt il-ċirkolazzjoni, ġifieri bħalma xi ħadd ikollu attakk tal-qalb, taqaflu klott fil-sistema tal-arterji tal-qalb u tikkawża mewt tal-parti tal-qalb, il-poplesija hija l-istess imma fil-moħħ. Ġifieri parti tal-moħħ ma tkunx qed tiffunzjona kif suppost, ma tkunx qed tieħu ossiġenu allura tieqaf tiffunzjona. U l-individwu tista' tieħ diżabilità qawwija. Allura importanti u din hija xi ħaġa li kemm bħala dipartiment, kemm bħala assoċjazzjoni tan-newroloġisti u newrokururgi li saqna ħafna fuqha is-snin li għaddew biex wieħed jaraf is-sintomi ta' poplesija u jmur l-isptar kemm jista' jkun malajr għaliex ix-xjenza avvanzat b'mod li għandna ċerta kuri li jekk tasal malajr l-isptar u tieħu daw il-kuri l-outcome tal-istroke tkun aħjar milli jekk ma toħodhomx. Kemm ikollkom pazjenti kuljum? Mela fuq medda jkun aktar minn 3 pazjenti kuljum f'Malta li jiġu b'sintomi ta' poplesija jew riħ ta' poplesija. Riħ ta' poplesija ġifieri jkunu l-istess sintomi ta' poplesija ma jdumux. Idumu ftit minuti u jgħaddu. Xorta individu li jħoss daw is-sintomi. X'ħoss imma ġifieri x'huma s-sintomi allarmanti għax wieħed li forsi jgħidu huwa mbagħad immur, x'inhuma s-sintomi li wieħed ma jistax joħodha biċ-ċajt? Tajjeb Marija hija importanti li niddiskutuhom u dejjem narfu lil poplu biex jarafhom daw is-sintomi kemm għalih innifsu jew għalih anfisha jew nkella fuq maħbubin tagħna jew ma' min inkunu ħalli jekk narfu lil xi ħadd qed ikollu daw is-sintomi mill-ewwel inġemplu l-ambulanza għall-għajnuna. Is-sintomi jiġu f'daqqa, ġifieri poplesija individu filli ma jkollu xejn, filli jiżviluppa sintomu li ovvjament tkun suġġestiva li ġara xi ħaġa gravi. Dawn huma jew jiddendel il-wiċċ ta' naħa minnhom tal-ġisem, jew tieqaf tiffunzjona naħa minnhom tal-ġisem, il-lit jew is-saqaj, problema biex titkellem jew l-kliem jaqpas xar, jew nkella jkollok diffikultà biex tipproduċi l-kliem jew tifhem xi kun qed jiġri. Hemm sintomi oħra bħal wieħed jitla fil-bilanċ f'daqqa u dawn meta xi ħadd ikollu daw is-sintomi, orajt mill-ewwel, orajt nuqqas ta' saħħa kif qed ngħid problemi tal-kliem jew nkella tara li naħa minnhom tal-wiċċ mhux qed tiċċaqlaq kif suppost iddendel mill-ewwel trid tiċċempel il-112 orajt u tal-ertja lil tal-ambulanzi x'qed jiġri ħalli il-pazjent jittieħed l-isptar b'mod rapidu urġenti. U Bell's palsy wkoll taqa' taħt il-poplesija? Le, Bell's palsy mhijiex poplesija, Bell's palsy hija nuqqas ta' saħħa f'naħa minnhom tal-wiċċ. Ħafna nies jinkwetaw jgħidu din hija poplesija u m'għandihomx tort għalfejn għall-individu li mhux tabib is-sintom huwa l-istess, ġifieri jiddendel il-wiċċ. Bell's palsy li jiġri jkun hemm nerv li jissupplixxi l-muskolatura tal-wiċċ ma jibqax jiffunzjona kif suppost. Imma akkontrarju tal-poplesija dil-kondizzjoni mhix serja. Rajtu ġeneralment tgħaddi tagħmel ftit ġimgħat ftit xhur u tgħaddi, però hija totalment differenti minn poplesija. U ma nistax ma nistaqsix jiena nemmen illi u issa dana qed nitkellmu fuq mart li jaffettwa l-moħħ. Kemm l-istress u jinnaf jew wieħed meta jieħu xi aħbar ħażina jew ikun għaddej minn perjodu ħażin se jaffettwalu l-moħħ u jkollu mbagħad problemi li jaqgħu taħtek, mart newroloġiku. Iva Marija li qed tgħid żgur minnu, rajt dan mhux aħna qed ngħidu imma x-xjenza u l-osservazzjoni tax-xjenza, l-istress huwa wieħed mill-fatturi li jikkawża ħafna mart. U mart ta' newroloġiku wkoll huwa relatat ma' stress. L-istress ibiddel ċerta hormones fil-ġisem ngħidulhom aħna li iġaluna jitfawna simgħu magħhom stress hormones li l-individu ikun qed jissuġġetta lilu nnifsu għal iktar kondizzjonijiet. Dejna nitkellmu fuq l-emikranja, min ikun għaddej pereżempju l-istress hija waħda mit-triggers ta' emikranja. Individu li jkun isofri b'emikranja u għaddej minn xi trauma fil-ħajja għandu iktar ċansi toħroġ iktar attakki ta' emikranja. Ġili rajt każijiet fejn waqt stress qawwi, rajt waqt ġlieda waqt mewt ta' xi ħadd tażis wieħed tagħtu poplesija attakk tal-qalb. Jiġifieri dawn huma fatturi li nafu li jiġru. Fil-fatt rigward l-istress nisqu ħafna fuq dik li ngħidu la brain health, is-saħħa tal-moħħ. Importanti li waħda mill-fatturi biex inżommu l-moħħ tagħna b'saħħtu huwa li naraw kif nikkombattu l-istress. L-istress huwa komuni, l-istress kulħadd irid jgħaddi minnu. X'pariri tagħti inti għax dina orrejt kulħadd jgħidlek tgħix ħajja aktar tranquilla. Huwa kif le jiena ngħidilhom. Kulħadd jgħidlek faċli tajda, però inti li tant tara mart taħt idejk u tara nies żgħażagħ pereżempju sfortunatament illi jispiċċaw b'diżabilità severa wkoll tinbidel il-ħajja ta' taħt fuq. X'pariri tagħti lin-nies biex ikollhom ħajja aktar b'saħħitha?
Mela, li ngħidilhom huwa l-istress kif qed ngħidu kulħadd ħaddim l-istress, kif tiddilja miegħu l-istress huwa importanti. U din hija xi ħaġa li ma tbiddilix overnight, jiġifieri mhux illum inti għandek din li ngħidula mindset din l-idea tal-ħajja għadha ħadbidlu, hija xi ħaġa li tibnieh minn mindu tkun għadek żgħir, importanti nagħlmu l-itfal ukoll, u dawn jinvolvi bħal eżerċizzju. Right? Ġifieri individu tu distress imur mixja, imur jagħmel xi forma ta' eżerċizzju. Hija ġuha ħafna li anka min qed jagħti parira s-saħħa mentali kemm hu ta' ġid. Għaliex li jkun qed jiġri waqt li tagħmel eżerċizzju ikun hemm ċerta kimiċi li jiġu released fil-moħħ li ituna dik li ngħidula good factor, ġifieri tik sens li inti tħossok tajjeb. Ma timxi ftit, timxi naqra. Timxi eżatti tagħmel eżerċizzju jew nkella tagħmel xi ħaġa pjaċevoli anke bħal pereżempju tagħmel hobby. Toħroġ ma' xi ħadd li ważis għalik, ma' ħabib, ma' ħabiba, mal-familja. Dik li tik feeling li tħossok tajjeb f'dak li tkun qed tagħmel dak il-ħin u bekk tkun qed tikkumbatti l-istress li l-ħajja toffri dejjem hu. Dr. Vella, sfortunatament il-ħin tarilna, però dawn huma pariri sewja ħafna lek nħu pjaċir nagħmilha din l-intervista li x'nitgħallem ħafna. Dr. Vella, grazzi lilek u lit-tim tiegħek. Dak kien Dr. Malcolm Vella, iċ-Chairman tad-Dipartiment tan-Newroxjenza tal-Isptar Mater Dei. Grazzi li segwejtuna.